Via Sagra. Flimkien mal-għaqda dilettanti ġimgħa kbira Għawdex. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. It-tmien stazzjon. Ġesu jiltaqa' man-nisa ta' Ġerusalem. Nadorawk u Ġesu umberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Xejn u liedi tikbu iżjed fuq dal-pjaga u tad-dolur. Iżda ħarsa għatu fuqkom biex id-dmuħ jinżlilkom żgur. Dad-dolur erfewh onisa, dan il-biki u dan il-hemm. Meta imħarbta taraw intom dil-kifra Ġerusalem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mill-mlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu, mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina.